Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fl-iklin għal-okkażjoni biex dak li ma qalx waqt id-dibattitu fl-Mcast ikun jista' jgħidu waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fl-iklin. Gonzi attakka l-istudenti li bbujaw li waqt dan id-dibattitu. Illi mur l-Mcast, għandna iż-żgħażagħ tagħna fost l-iktar fl-Ewropa li għandhom xogħol u jibbujawna. Aħna marru l-Mcast u nonfqu 120 miljun biex namlu kampus ġdid tal-Mcast u jibbujawna. Aħna marru l-Mcast u nagħtuhom stipendju li żgħażagħ tagħna u li jibbujawna. Lawrence Gonzi reaġixxa wkoll għal dak li qallu student waqt dan id-dibattitu meta semma li kien Lawrence Gonzi l-aħħar Prim Ministru li naqas l-istipendji fl-2005. Dak li ma qalx fid-dibattitu quddiem l-student, Lawrence Gonzi qalu quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti. Qal li dak li akkużawh l-istudenti bih huwa gidba sfaċċata. Dalodu immur, l-Mcast u tisma mistoqsija bad jipprova jgħid gidba sfaċċata. Għaliex u jgħid illi aħna naqqasna l-istipendji fl-2005. Lawrence Gonzi reaġixxa wkoll għall-kritika li saritlu waqt id-dibattitu fuq Smart City, fejn l-istudenti rimarkawru li naqas milli jżomm il-weda tiegħu stess li joħloq 7,000 impjieg fi Smart City. Gonzi ġustifika li ma wettaqx il-weda tiegħu billi qal li min jaħseb li l-impjiegi tal-ICT għandhom bżonn Smart City huwa superfiċjali u ma jifhimx fl-ekonomija. Mbagħad Muscat. Ħareġ bl-iktar ħmerija li qatt smajt f'dan l-aħħar. Mela da minn għalih, dal-għodu reġa' semmejna l-Smart City. Da daħħal frasu, dina ma nistax nifhimha jien. Illi biex noħolqu l-postijiet tax-xogħol fl-ICT, irridu nistennew li jinbena Smart City. Trid tkun vera superfiċjali u trid tkun vera ma fimt assolutament xejn dwar kif tmexxi l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Dwar dak li qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat fid-dibattitu mal-istudenti li l-garanzija taż-żgħażagħ sabet budget mill-Unjoni Ewropea, Lawrence Gonzi qal li dan huwa vera iżda pajjiżna m'għandux bżonn din il-garanzija. Aħna sejrin il-qudiem f'pajjiżna m'għandix diffikultà ja ħasra, m'għandix diffikultà. U Muscat araw daqsxej. Muscat minn għalih, Muscat e għat jittama li jimizda l-flus. Mikedan kollu Lawrence Gonzi għal li ser imur quddim il-poplu bil-rizultati. Għandi forsi vantaġġ wieħed. Ir-riżultati qegħdinhaw. Ir-riżultati ta' pajjiżna qegħdin fuq il-mejda. L-erba' filgħaxija l-Prim Ministru Lawrence Gonzi ġġustifika d-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jagħmel bil-bord b'żewġ ċuċċuħ. Libsu l-ingravata blu, però wiċċhom baqa' aħmar, baqa' aħmar wiċċhom. Ara jien ma niddejjaqx, l-ingravata tiegħi blu kienet u wiċċi blu baqa' wkoll. Imma hemm verżjoni, hemm frażi bl-Ingliż sa niqafgħu ta' Charmain, ma l-appetito vjen mangiando. Hemm frażi bl-Ingliż li tgħidlek you show the true colors of your face. Ekku, turi l-kulur ta' vera u tista' mhux tipprova. Tati kuluri differenti.